5 każi pożittivi oħra ta' coronavirus waslu biex it-total tal-każi f'pajjiżna issa tela għal 156. Fortunatament dawn il-ġodda jinsabu fi stat ta' saħħa tajba u għalhekk jibqgħu 4 l-persuni li qed jingħataw kura fit-taqsima tal-kura intensiva u 5 fil-unit kontra l-infezzjonijiet. Dan spjegatu l-professur Charmaine Gauci, is-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika waqt l-aġġornament li qed tagħmel ta' kuljum. Fil-waqt li qalet li fl-aħħar 24 sija saru total ta' 637 swab test, spjegat li 3 mill-5 każi ġodda kienu relatati ma' safar fil-waqt li 2 l-oħra kienu trasmessi lokalment. L-ewwel każ relatat ma' safar kien ta' Malti ta' 30 sena li kien il-Messiku u wasal f'pajjiżna fi 17 ta' Marzu. Dakinhar stess u ħass is-sintomi u baqa' kwarantina. Każ ieħor kien ta' Maltija ta' 64 sena li waslet mir-Renju Unit fil-15 ta' Marzu. Iħasset is-sintomi fl-24 tax-xahar 9 ijiem wara u wkoll segwiet il-proċedura tal-kwarantina mal-wasla tagħha f'pajjiżna. U t-tielet każ kien ta' Malti ta' 30 sena li jaħdem bħala healthcare worker u kien ir-Renju Unit u wasal Malta fl-10 ta' Marzu. Minħabba li dak iż-żmien il-kwarantina ma kienx obbligatorja u ma segwix din il-proċedura, madankollu u ħass is-sintomi jumejn wara. L-ewwel mill-każi trasmessi lokalment u ta' Maltija ta' 35 sena li ħasset l-ewwel sintomi l-ġimgħa li għadda imma kienx xogħol iżda żewġ membri tal-familja tagħha li jgħixu magħha wkoll ħassew xi sintomi u qed jiġu ttestjati. U l-każ ieħor ta' Maltija ta' 44 sena li ħasset is-sintomi fit-22 ta' Marzu. F'dawk il-jiem imarret ix-xogħol u għalhekk l-awtoritajiet tas-saħħa qed isegwu kwalunkwe kuntatti din seta' kellha fil-jiem li għaddew. Sa dan it-tant fl-aħħar sigħat kien żvelat li żagħżugħ Malti ta' 29 sena kellu jittieħed b'urġenza fi-Sptar Spanjol f'Barċellona wara li ttestja pożittiv għal coronavirus u qed jingħata l-kura intensiva għalkemm fortunatament jinsab f'qagħda stabbli. Dwar dan il-każ, is-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika qalet li l-awtoritajiet Maltin ivverifikaw li żagħżugħ ma kellux kuntatti ma' Maltin, iżda l-każ innifsu ikun segwit direttament mis-settur tas-saħħa tal-pajjiż in kwistjoni. Aħna konna verifikajna li ma kien hemm l-ebda kuntatti mal-Maltin u dak imbagħad ikun qiegħed fis-sistema ta' notifikazzjoni tal-pajjiż minn fejn ikun qiegħed. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet, il-professur Gauci qalet li dwar l-aħħar avviż legali li jitratta lill-anzjani u persuni vulnerabbli oħra ippubblikat is-sibt li għadda kien imniedi indirizz elettroniku fejn wieħed ikun jista' jsir jaf jekk dan joċċ għalih. Kien spjegat li wieħed jista' jibgħat email lil covid19.vulnerables@gov.mt fejn jista' anke jagħmel scan tal-kartuna s-safra. Min mandu s-servizz tal-email jew xi ħadd li jista' jgħinu jista' jċempel fuq il-helpline 111. Il-professur Gauci tenniet l-appell biex jekk f'dubju wieħed għandu jibqa' d-dar mhux biss sakemm jingħata l-appuntament għall-swab test iżda wkoll sakemm jinħariġlu riżultat.